Wara l-konferma li l-Kumitat li se jinvestiga l-Panama Papers talab li jidhru Konrad Mizzi u Keith Schembri, Net News mar jistaqsi lill-Grupp Parlamentari Laburista jekk Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhomx jaċċettaw li jidhru quddiem dan il-Kumitat. Iżda l-membri parlamentari tal-Partit Laburista ma ħassewhomx komdi li jirrispondu. Onorevoli, Keith Schembri u Konrad Mizzi għandhom jidhru quddiem il-Kumitat Pana. Mizzi u Keith Schembri għandhom jaċċettaw l-istedina li jidhru quddiem il-Kumitat Pana. Kieku inti kont tidher? Għandhom jgħidu ta' min jattirat kumpanija? Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom jaċċettaw l-istedina li jidhru quddiem il-Kumitat Pana. Ippruvajna nistaqsu wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat l-istess mistoqsijiet dwar l-eqreb nies tiegħu iżda njorana u telaq. Prim Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom jaċċettaw li Il-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo għażel l-iskuża tal-mistoqsijiet parlamentari biex jaħrab milli jwieġeb minkejja li kien fadal 10 minuti biex jibdew. Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom jaċċettaw l-istedina li jattendu. Imbagħad ħareġ mill-Parlament u vvinta skuża oħra. Ministru issa l-PQs lesti. Il-Ministru Konrad Mizzi. Ma jimportax, xinu rispondina sadattant. Il-Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri għandhom jilqgħu l-istedina tal-Kumitat Pana li jidhru qudiemu. Kieku inti kont tidher? Taħseb li għandhom jiżvelaw ta' min jattiratkom? Good night. Kien biss il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela illi waqaf jirrispondina iżda evidenti li kien skomdu quddiem dawn il-mistoqsijiet. Kulħadd għandu kurżità ta' min jattirat kumpanija. Taħseb li għandhom jikxfu? Jiena nifhem li l-kurżitajiet qegħdin hemmhekk u jiena jekk huma diġà qalu l-affarijiet tagħhom, spjegaw l-ispjegazzjonijiet tagħhom u naħseb jiena m'għandhomx spjegazzjonijiet iktar xi jagħtu iktar milli taw għandi nifhem jiena. Sadattant la Konrad Mizzi, l-uniku Ministru Ewropew involut f'dan l-iskandlu u lanqas Keith Schembri għadhom ma ħabbru jekk hux se jilqgħu l-istedina li jidhru quddiem il-Kumitat li se jinvestiga l-iskandlu tal-Panama u l-kumpaniji segreti li għandhom f'dan il-pajjiż.